Il-paċi u l-istabilità dejjema mhumiex biss ir-riżultat ta' kuntest militari jew ta' azzjonijiet ekonomiċi, iżda huma frott ta' tmexxija morali, dialogu kontinwu u parteċipazzjoni attiva tas-soċjetà ċivili. Dan kien il-messaġġ qawwi li għadda d-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu ta' Malta Ian Borch waqt l-indirizz tiegħu fil-konferenza Helsinki Plus 50 li saret fl-aħħar ta' Lulju f'Helsinki fil-Finlandja. Il-konferenza kienet tifkira storika tal-ftehim finali ta' Helsinki li sar fl-1975 u li wassal għat-twaqif tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE. L-għan ewlieni tiegħu kien li jippromovi l-paċi, l-kooperazzjoni u drittijiet fundamentali fost il-pajjiżi fir-Reġjun Ewropew u lilin. Illum nofs seklu wara l-istess prinċipji jerġgħu jieħdu ċ-ċentru tad-diskussjoni, speċjalment fid-dawl ta' sfidi ġodda bħall-aggressjoni tar-Russja fl-Ukrajna. Fil-waqt li indirizza l-konferenza Dr. Borch saħaq fuq il-valur dejjemi tal-ftehim ta' Helsinki u relevanza tiegħu f'dinja li qed tinbidel pass maġġel. Importanti wkoll kien l-irwol ta' Malta f'dan il-wirt diplomatiku. Propju f'din is-sala fil-Finlandja Hall, Helsinki 50 sena ilu, il-mexxejja ta' dak iż-żmien Malta permezz tal-Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin il-Perit Dominku Mintov qablu fuq il-prinċipji ta' Helsinki. Anke fid-dawl tal-gwerra birda u anke il-purtira tal-ħadid. 50 sena wara din l-organizzazzjoni għadha ħajja u Malta kontribwixxiet biex dan ikun possibbli għaliex kienet propju Malta biss illi fuq as-sena l-oħra nqabel il-ftehim illi għandha tmexxi tiċċerja din l-organizzazzjoni.